Il-kap nazzjonalista Adrian Delija għandu taxxi mhux imħallsa dovuti lill gvern daqs il-ħlas ta' taxxi ta' 48 ħaddiem paga medja fis-sena. Dan id-dejn li Delija għandu mad-Dipartiment tat-Taxxi Interni huwa ekwivalenti għal paga ta' 5 Learning Support Assistants jew infermiera jew kuntistabbli fis-sena. Fil-fatt, jirriżulta li Delija għandu 51,924 euro f'taxxi mhux imħallsa u li magħhom akkumulaw 34,859 euro interessi, b'total ta' 86,783 euro dejn mad-Dipartiment tat-Taxxi. Iċ-ċifri huma sal-aħħar ta' Awwissu, jiġifieri jekk hemm il-darba Delija ma għamel l-ebda pagament f'dawn l-aħħar ġimgħat li max u l-multi komplew jitilgħu. Fil-fatt, kull 3 xhur li l-kapital pendenti pa ma jitħallasx dan jitlab bi kważi daqskemm iħallas taxxa f'sena, ħaddiem fuq paga medja bejn wieħed u ieħor 1,800 euro. Kienet il-gazzetta l kulħadd li żvelat dan fejn analisti finanzjarji li tkellmu magħha sostnew li huma sorpriżi bl-ammont ta' taxxa dovuti minn Delija. Dan għaliex fakru li matul is-snin il-gvern kien ta' diversi amnestiji għal dawk li ma ħallsux it-taxxa u għalhekk l-argument huwa jekk Adrian Delija kellu xi ħsieb li xi darba jħallas dan id-dejn.